Fl-eqqel tas-sajf ikomplu l-laqat li qed ikollu Alex Borg ma' ħaddiema f'setturi differenti tas-soċjetà tagħna, fejn il-ġimgħa kien imiss żjara għand Ġelati Granola li hija kumpanija Awċija li timmanifattura ġelat u sorbet. Eżempju ta' negozju lokali li żviluppa prodott Awċi u rnexxielu iwasslu f'suq nazzjonali. Waqt din iż-żjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li kumpanija bħal din turi l-abbiltà tal-ħaddiem u l-imprenditur Awċi li joħloq prodott ta' kwalità li jikkompeti sew fis-suq tagħna. U għalhekk sostna Alex Borg iridu noħolqu l-kundizzjonijiet biex aktar negozji Awċin ikunu jistgħu jinvestu, jikbru u jħolqu impjiegi tajbin f'Għawdex stess. Alex Borg fakkar li Għawdex ma jistax jiddependi kważi esklusivament fuq it-turiżmu u l-impjiegi mal-gvern. U insista li l-manifattura iżżid id-diversità u r-reżiljenza tal-ekonomija Awċija. U fakkar ukoll li n-negozji Awċin iġorru spejjeż u diffikultajiet addizzjonali minħabba l-insularità doppja. Apparti minn hekk il-konnettività, it-trasport tal-merkanzija, l-ispejjeż tal-enerġija u n-nuqqas ta' ħaddiema jistgħu jillimitaw l-investiment. Għadna kemm żorna l-kumpanija Granola ġewwa x-Xewkija Għawdex fejn jipproduċu ġelat għal Malta u Għawdex kollha. Kumpanija li bdiet b'mod żgħir sostanzjali mbagħad kibret ovvjament matul is-snin u komplet għaddejja mill-familja minn ġenerazzjoni għall-oħra u llum jaqsmu kważi ġelat madwar Malta u Għawdex kollha. Hija xi ħaġa sabiħa tara kumpanija bħal din għaliex tara wkoll il-mod ta' kif dal-legat kompla jikber, kompla jespandi, komplew jinvestu anke permezz ta' għajnuna ta' fondi Ewropej u anke fondi lokali. Waqt li żar din il-fabrika Alex Borg tkellem ukoll dwar iż-żgħażagħ Awċin fejn qal li dawn għandhom ikunu jistgħu jibnu karriera u familja f'Għawdex mingħajr ma jkollhom jitilqu mill-gżira. Għal din iż-żjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kien akkumpanjat mid-deputati Frank Anthony Tabone, Norma Camilleri u Beppe Gallia.